live ma' kull imkien. Ara kif qabżu. Ara kif qabżu. Rasom jisfel. Laħalmu, u waqt li hemm dak il-Rosetta qaltilha għamilli lek ara l-Rosetta għamilli lek. Hemm żita. U għal darba Rosetta tlaħlaħ sew. Għaliex taħsbu qaltilha hekk? Għaliex qaltilha tlaħlaħ sew? U da xejn lura l-istorja x'ġara? Bravu! Għax kolla għajn. Wara li xubtaw kolla skantaw. Bassewhom friski. Jiena nipprova naqra kull jum, jiena kull fejn imur bil-basket li kolli ktieb, għalli kull ftit ħin li kolli hemm ftit minuti, nipprova naqra xi ħaġa żgħira. Nipprova naqra ħafna jew fil-karozza bejn xi appuntamenti jew bejn xi lezzjonijiet l-università, jew kellha qabel ma noqgħod naħseb iktar li nsib ċans huwa dak il-ħin. Fuq it-tnejn naqra jekk ikun irid naqra xi ħaġa bħala passatemp, naqra bħala ktieb. Għax il-mod fil-fatt ikollok titfidek. Skont l-affarijiet li jkolli, fis-sajf normalment indum forsi ġimgħa naqra ktieb u nbiddel. Bħalissa ili għaddejja fuq ktieb 3 ġimgħat waqfu li nlestih dan il-weekend issa. Diskussjoni pereżempju, u kif ukoll ikun nista' nidħol f'dinja għalija f'dinja tal-ktieb, fejn nista' nimmaġina l-istorja u nfitter l-istorja b'liema mod irrifjed. Ġili kolli nofsija, ġili kolli kwarta, imma kemm jista' jkun overall nippruva nagħmel sija f'ġurnata li dedikaħħa lil-qari, apparti li jkolli x-xogħol ovvjament tal-università li wkoll tkun qed taqra lix fil-lezzjonijiet ikollok qari ieħor li huwa wkoll interessanti. We're